Inselmilkom. Illum is-sibt 20 ta' Frar u nilqakom għal Qudiesa Rożarju immexxija minn Don Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħid lil Levi l-Pubblikan biex jimxi warajh. Mulej, għamel li ma nħallux l-affarijiet ta' din id-dinja jfixkluna milli anke aħna nimxu warajk. Weġibna mulej għax mill-aħjar tjubitek, durlejna mulej fil-kobor tal-ħniena tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jew ninġabru flimkien fil-preżenza ta' Alla li ħalaqna, hekk narfu li hu kollox, u qegħdin hawnhekk biex iġeddidna bil-kelma tiegħu u bil-preżenza tiegħu. Bħala ulied eżiż ta' Alla narfu wkoll li jonqosna biex nixbħu dejjem iżjed lil Alla u nitolbuh isaffina jaħfrilna fejn aħna bnibna kontrih u kontra ħutna l-bnedmin. Int ħanin bil-bosta ma' min isejjaħlek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti kollok tiba mal-midinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, fil-ħniena tiegħek ara kemm aħna dgħajfin, u mitt il-leminija setana tiegħek biex tħarisna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija, ma tmitx subajk u ma tagħmilx deni bil-sienek, jekk inti qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u xxebba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swied tiegħek ikun bħal nofsinhar. U l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejja n-nixfa u jsaħħaħlek għadmek. Int tkun bħal ġnien is-saqwi, bħal għajn ta' ilma li ma jonqos qatt, u jerġgħu jibnuk mill-ħerbiet tal-qedem, mill-ġnid int tibni s-sisien tal-ġenerazzjonijiet sħaħ u jsejħulek bennej tas-swar imġarfa li ġġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk int ma tixħedx is-sibt taħt riġlejk billi tagħmel li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk int issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddis u mweġġaħ mill-mulej, jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittix in-negozju tat-tallab fieraħ, imbagħad issib il-għaxqa tiegħek fil-mulej u jien intellek fuq għoljiet l-art u nxebbek b'wirt Ġakob missierek, għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien urini mulej triqatek, urini mulej triqatek. Għatini widen mulej weġibni għaliex jien imsejken u fqajjar, ħaris li ħajti għax jiena twajjeb, salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama flimkien. Urini mulej triqatek. Int Alla tiegħi, ħenna lija Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek,
għax lejk sidi jien nerfa ruħi flimkien urini mulej triqatek. Għax int sidi twajjab u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' leħen lil-fiq tiegħi. Flimkien urini mulej triqatek. Jien ma nitaxxaqx bil-mewt il-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġġa lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu ejja warajja. Dak telaq kollox qam u mar warajh. Imbagħad Levi għamillu laqgħa kbira f'daru stess u kien hemm magħhom fuq il-mejda kottra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Fariżej u l-kittieba sħabhom dew igemgmu mad-dixxipli tiegħu u qalulhom dan l-għala tiklu tixorbu mal-pubblikani u l-midinbin. U Ġesu weġibhom mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda. Jien mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbin għall-indiema. Il-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Mżewġ imwejjed li rridu nażlu bejniethom. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq il-mejda li kien warajja Levi u għandna l-mejda mbagħad li nġabru madwarha tant nies. Hekk liema mejda se nażlu. Hekk l-ewwel mejda hija dik li warajja qiegħed Levi. Jgħidilna hawnhekk li huwa l-pubblikan li kienu magħrufin bħala pubblikani anke għaliex dik il-mejda kienu jużawha biex jieħdu vantaġġ minn nies li qegħdin jieħdu s-servizz tagħhom. Dawn kienu jiġbru t-taxxi, it-taxxi li kienu jingħataw lill-Imperu Ruman. Imma dawn ukoll fil-poter li kien ikollhom fuq dik il-mejda jieħdu vantaġġ minn hemm qudiemhom u jieħdu iżjed biex jieħdu għalihom. Allura hija hekk il-mejda tal-kilba jew tat-tfittxija li rrid iżjed għaskapitu ta' ħaddieħor. Ħafna drabi dik imbagħad iżżommni magħluq fiha nnifsi, tiġġenera rabja minn ibati l-inġustizzja u forsi qed tieħi l-qalb f'dawk li ma jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Imbagħad għandek ukoll imma min qiegħed quddiem il-mejda, il-Fariżej qegħdin mhux wara dik il-mejda, imma qegħdin quddiemha la jpoġġu huma u waqqas iħallu lil min ipoġġi madwarha. Laqqas dik mija t-triq, għaliex din hija il-pożizzjoni ta' min juża l-mejda biex jakkuża, biex jitkaża, biex jaqta' qalb dak li jkun, biex ma jarax il-possibiltajiet ma jagħtix ċans lil ħaddieħor li jista' jimxi l quddiem. Jisu jekk xi ħadd żbalja dak issa daqshekk żbaljat m'hemmx tama għalih jew għalija. Imma mbagħad għandna mejda oħra. Il-mejda li madwarha jinġabru diversi nies, kemm id-dixxipli ta' Ġesu u kemm il-pubblikani. Ekku dik hija d-dixxipli il-mejda fejn hemm Ġesu. Hija mejda differenti għaliex tibda minn post ieħor, mhux mill-kilba jew mill-akkuża, imma tibda mill-ħniena ta' Alla. Hemm storja ħelwa ta' patri Russu, Padre Anatoli, li ra wieħed minn novizzi fil-kunvent tiela biex jirċievi l-irmiet f'ras ir-randan b'wiċċu
imdejja, rasu baxxuta, u da saqsi għallu għalfejn daqshekk imdejja, imtaqqal. Għallu mhux bil-fors għallu ras ir-randan iż-żmien fejn jisu nasbu fuq id-dnubiet tagħna kemm għadna l-bot. Mbagħad wara ftit wara li spiċċat iċ-ċerimonja ħadu ħdejn fejn ikollhom l-irmiet. Allu qed taraħna l-irmiet għallu dan ħin jew ieħor aħna nferxu ftit minnu fuq il-ħamrija biex il-ħamrija titjieb. Hekk għandha dik il-kwalità li ttejjeb il-ħamrija. Allu dak il-ftit irmiet li nagħmlu fuq rasna huwa sinjal li Alla qatt ma jaqta' qalbu minna. Li Alla dejjem għandu fiduċja fil-possibiltajiet li aħna noħorġu hekk dik iġbija li żera fina. Hekk Alla qatt ma jiddispjaċih li joqgħod bil-qiegħda magħna. Ekku Ġesu wara din il-mejda hekk bil-qiegħda ma' dawk il-persuni li mhumiex perfetti għad-dixxipli waqqas il-pubblikani, hekk huwa s-sinjal ta' din il-ħniena ta' Alla li qatt ma jiddejjaq magħna u li għandu fiduċja kbira li aħna nistgħu nqumu minn wara l-mejda tal-kilba jew minn quddiem il-mejda tal-akkuża biex niskopru linja oħra differenti. Li l-Levi hawnhekk imbagħad hu stess beda jinkludi nies oħrajn għaliex sab spazju għal Alla fil-ħajja tiegħu għal dik il-ħniena ta' Alla li tħares lejh mhux b'akkuża imma li tattira l-aħjar minnu, anka hu mbagħad beda jagħti spazju għal ħadd ieħor mhux moħħu se jdabbar għalih imma anke li jara kif jagħmel il-ġid ma' ħadd ieħor. Hekk allura taqgħod ħafna tajjeb ma' dak li jgħid il-profeta Eżajja fl-ewwel qari. Hekk li l-qalb tiġba anke dik il-parti nieġfa jgħidilna meta inti tagħmel spazju għal Alla tħares is-sibt fis-sens hekk dak li huwa l-ħadd għalina x'hekk li l-ewwel Alla hekk li nagħti spazju għall-imħabba ta' Alla f'ħajti. Imma mbagħad dik tiftaħni wkoll biex nagħmel spazju għal ħadd ieħor li jien nfittex li nxebba il-ġuħ ta' persuni oħrajn. Hawnhekk jgħidilna kemm il-ġuħ ta' min m'għandu xi jiekol imma xabba wkoll il-qalb tal-imnikket ta' dawk li qed jaqtaw qalbhom, ta' dawk li għandhom bżonn sens ta' tama f'ħajjithom. Hekk hemm isir ġid hekk minn dawk il-persuni li għax taw spazju lil Alla għax kapaċi jieqfu ftit fi skiet quddiem Alla u Alla l-ewwel għalihom u mhux il-kilba l xi ħaġa li tgħaddi. Allura mbagħad isibu l-ħin, isibu l-kelma, isibu d-bissima, isibu t-telefonata biex jagħmlu l-ġid ma' ħadd ieħor, biex madwar il-mejda tagħhom ma jkunx hemm biss huma u li kelli jridu jieklu imma wkoll hemm il-persuni li huma jgħożżu. Ejjew hekk nitolbu f'din l-Ewkaristija biex narfu dejjem iżjed li Alla ipoġġi bil-qiegħda magħna aħna kif aħna li ma jiddejjaqx qatt ma jaqta' qalbu minna. Hekk allura tagħtina kuraġġ biex aħna wkoll ma naqtawx qalbna quddiem l-istorja tal-ħajja tagħna mal-iżbalji li għamilna. Imma wkoll inħallu l-Mulej imbagħad jurina kif nistgħu nagħtu fiduċja l ħadd ieħor, kif nistgħu nagħtu kuraġġ, kif aħna wkoll nispiraw it-tajjeb f'dak li jkun. Nagħmlu kuraġġ quddiem il-kobor tal-imħabba tal-għalina, l-imħabba infinita tal-missier. Ejjew nresqu t-talbiet tagħna, nitolbu l-ewwel nett għalina l-koll bħala Knisja sabiex f'dan iż-żmien tar-Randan inkunu komplu nduqu hekk din iż-sbuħija tal-ħniena ta' Alla u jsibilna modi kif nurruha mal-oħrajn. Nitolbu wkoll mod speċjali hekk għas-saċerdoti f'dan iż-żmien tar-Randan biex speċjalment permezz tas-sagrament lil mulej tagħna tal-maħfra hekk jgħaddu din l-esperjenza tal-ħniena ta' Alla mod speċjali lil dawk li qed jaqtaw qalbhom minħabba d-dnub tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għalina l-koll bħala soċjetà kemm għalina li hekk għandna ir-responsabbiltà ta' kif inħallsu t-taxxi kif ukoll għal dawk li għandhom ir-responsabbiltà
li jiżviluppaw il-liġijiet li jirregolaw dan il-qasam sabiex il-koll nitmexxew mis-sens ta' ġustizzja u s-sens ta' solidarjetà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Komplu nitolbu għal ħutna l-morda, ekku anka l-morda li jitolbu għalina. Nirringrazzjaw il-mulej għal preżenza ta' xulxin u għat-talb ta' xulxin. Kemm nitolbu l-mulej mod speċjali għal dawk li qed jitħabtu weħidhom u qed jitħabtu b'mod speċjali malejja sabiex jekk isibu fik mulej il-konsolazzjoni, is-saħħa u l-għajnuna kif ukoll isibu fina fil-professjonisti sosten meħtieġ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll il-mulejjejna fir-relazzjonijiet tagħna, speċjalment fejn il-pressjoni minħabba ċirkostanzi li nkunu għaddejjin minnhom iżidu wkoll it-tensjoni bejnietna mulej karrafna t-triq il-qoddim kif nożżu lil xulxin u nfittxu il-ġid vera ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna inti taraf ukoll it-talb u l-karba moħbija fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbuk tismana u timxi magħna. Inti li tgħix wissal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek int mulejra tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Birek int mulejra tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li sejrin nofrulek u għamel li bis-saħħa tiegħu nindafu minn ħtijietna biex nofrulek ukoll ruħna imħejjija kif jogħġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak il-ġid li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U tiegħek Lej, mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħar li oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha għadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Għax tiegħek jassaltna u l-qawwa dejjem. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala uliet eżiż ta' Alla jew nħalluh jibdilna fih nfittxu dejjem ir-rieda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art, ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, agħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Tolbuk la tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatiha is-slim u l-għaqda. Inti trid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħenjin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jiena nistenna u mhux sagrifiċċju jgħid il-mulej għax mhux lil ġusti ġejt insejjaħ iżda lil midinbin. Nitolbu. Insaħħaħtna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema. Għamel din it-qarbina li għalissa hija għalina misteru tatina l-għajnuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. U bżna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Eliżabetta. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum qatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum qatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-rabu misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu, għali xaħna turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmu. Ija mela avukata tana, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament, lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikkull li tritint kif is-semek kan fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om liżjed safja, itlob għalina, Om liżjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb,
Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana imtella is-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Enna lina. Lopalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Jitolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha,
Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada fid-9:30 ta' filgħodu l-ewwel ħadd tar-Randan l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra qudiesa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar, fl-okkażjoni ta' ħadd in-nies. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jitlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.